zjadlin, ali plaġit lok titmijet, intirena talbet min, nadrak jarof stasera, rod nemara zjadlin. Nitolbu u Alla inti f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wissal tagħna l-dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-sistu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek il-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu fil-qaddisin kollha tiegħu. Faħru mulejthom ġus kollha, sabbu popli kollha, għax kbira jitjubitu għandna, u kelmet il-mulejt duma Gloria lill-Missiru lill-Iban u lill-Ispiritu Santu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. mhux ħaddem lek, tejlok.
Allora,